realizzajna li kieku kien hemm iktar flus dawn iż-żgħażagħ li għandhom l-isports għal qalbhom jistgħu wkoll isibu il-ħin biex jiżvolġu iktar għal dan l-isport. Maratona tal-water polo, avveniment li ser ikun qed isir l-ewwel darba f'Malta bit-tir li nġabru fondi għaż-żgħażagħ li jieħdu sehem fl-Special Olympics. Niġbru l-fondi għall Special Olympics. Dan sa jsir fil-21 ta' Settembru ġewwa l-klabb ta' Neptunes fejn hawnhekk nirringrazzjahom tal-li sajtuna il-pitch għal servizzi ta' din l-avveniment. U jibqa' sejjer sa nhar il-Ħadd 22 ta' Settembru. L-idea għal din il-maratona bdiet minn Timmy Camilleri, ex-plejer tal-water polo, li fi żmien li ħareġ b'din l-idea kienet isegwi l-Special Olympics li saru f'Marzu li għadda fejn Malta kisbet suċċess kbir. Flimkien ma' Timmy, Mariella Erdogan qed tieħu ħsieb din l-organizzazzjoni ta' din il-maratona. Dawn l-atleti għamlu unur lil pajjiżna, jekk minn is-sejra żball dawn ħadu mal xi 40 medalja u kienu xi 28 parteċipant. F'dak li kien l-akbar kontingent Malti fi Special Olympics fil-kompetizzjoni ġew lura Malta b'12 il-medalja tad-deb, 13 tal-fidda u 15 tal-bronz bil-medalji tad-deb intrebħu fl-atletika, ċikliżmu, bowling u l-awm. Fil-fatt din il-maratona se tkun speċifikament immirata biex jinġabru fondi għal dawn l-atleti. Nippruvaw nagħmlu xi ħaġa xi ġbir biex ngħinu il-żgħażagħ sportivi li huma anke f'sitwazzjonijiet forsi anke iktar challenging minn żgħażagħ normali. Waqt din il-maratona mhux ser ikun qed iseħħ biss water polo, anzi ser ikun hemm bost attivitajiet interessanti għall familja kollha li żgur jolqtu l-gosti ta' kulħadd. Kumpaniji u organizzazzjonijiet huma mħeġġa jipparteċipaw fejn jistgħu wkoll jiffurmaw tim biex jieħdu sehem bih fl-lob tal-water polo fejn preżenti wkoll se jkun hemm uħud mill-aqwa plejers mix-xena lokali.